Il-ħolma ta' mijiet ta' dilettanti tal-isport tal-isparar f'pajjiżna saret realtà. Dan hekk kif b'investiment ta' madwar 10 miljun euro tlestiet ix-shooting range f'Takandja. Il-faċilità li hi mifruxa fuq medda ta' 26 tomna tard infetħet il-ġimgħa filgħaxija mill-Prim Ministru Joseph Muscat. Dr. Muscat fid-diskors tiegħu fakkar litteraturi Maltin huma ta' livell internazzjonali u allura jistħaqlhom faċilitajiet tal-istess livell. Saħaq li din ix-shooting range hija xhieda ċara tal-impenn tal-Gvern li jkompli tejjeb il-livell tal-isport pajjiżna, fejn issa daqshekk se nimpressjonaw ruħna b'infrastrutturi li naraw barra minn xtutna. Il-Prim Ministru żied jgħid li issa jmiss li niffukaw ukoll fuq il-bini ta' trakka tal-karozzi, korsa ta' żwiemel u pixxina msaqfa. Dan biex pajjiżna ikun jista' jagħmel avvanzi anke fi sports oħrajn. B'hekk, bi strateġija, pajjiżna jinvesti bis-serjetà u jibda jerbaħ. Min-naħa tiegħu, Dr. Chris Bonnet minn Sport Malta qal li 7 xhur ilu wieħed qas kien jobsor li din il-faċilità kienet se titlesta daqstant malajr. Ovvjament għandek il-ħajt biex xilqa ta' 5 metri jori u 365 metru tul u xibka state of the art apposta għax-shooting illi għandha tilqa il-pellets kollha biex dan il-proġett ma jkunx biss proġett sportiv iżda jkun proġett ukoll ekoloġiku. Fid-diskors tiegħu, is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima faħħar il-viżjoni tal-Prim Ministru biex illum għandna shooting range tal-aqwa kwalità. Innota kif fil-waqt li l-amministrazzjonijiet preċedenti irrifjutaw żewġ tazzi tad-dinja minħabba li ma kinux lesti jollu l-ambizzjonijiet u jxamru l-kmiem, dan il-Gvern immira fl-għali wasal. Min-naħa tiegħu, il-Ministru għall-Intern Michael Farrugia qal li grazzi għal dan il-proġett l-Akkademja tal-Pulizija se jkollha fejn titħarreġ u bekk il-membri tal-korp jibbenefikaw minn din ix-shooting range ta' klassi dinjija. Ġimmu Buġejja mill-Malta Shooting Sport Federation qal li din ilha ħolma għal diversi snin u sostna li issa l-MSSF tista' titrasferixxi l-kwartieri tagħha mill-Bidnija għal Takandja. It-tazza tad-dinja tal-isparar mistennija tittella f'pajjiżna fl-ewwel ġimagħtejn ta' Ġunju u se ġġib lejn pajjiżna madwar 700 persuna fosthom it-tiraturi bil-kontinġent u l-qraba tagħhom. Tiraturi li ġejjin minn 60 pajjiż differenti minn madwar id-dinja kollha.